David Kirkhope, missier ta' żewġ titfal u kollega ta' Media.Link Communications. David beda jaħdem ma' Net Television sa minn meta beda dan l-istazzjon. Dan l-uffiċċju minn fejn David Kirkhope kien jaħdem f'dawn l-aħħar snin. One day you will find your light again. Dwar David, tkellimna ma' wħud mill-kollegi tiegħu. Ħalli mort rajtu kien ftit ilu, eżatt qabel tlaqta x'kontu timbur naraħ ta' spiss, eżatt qabel tlaqta fas l-ispalti għalli klejt moħħu kemm. Kien hawn erba' min nies li kienu vera l-qalbu, il-ħaddiema kollha kienu għall-qalbu kien dejjem jaħseb fihom anke marit u għalli ħsiebhom jinħaq. Dak il-klima fas l-ispalti u ħallejtu żejn wasalt. Dak kienu l-aħħar erba' kelmiet li qalli. Il-memorji ta' David ma tista' tinsihom qatt. Apparti li hu ħabib u dejjem ħdimna flimkien kemm min-net u kemm barra min-net. Il-memorji tiegħi li għandi ta' David huwa li dejjem lest li jgħinek. Jekk jgħid fil-problemi ħataraħ qabel ħadd ieħor biex jgħinek. Lest joħroġ minn triqtu biex jgħinek fil-ċirkostanzi li tkun qiegħed inti. Tkellimna wkoll ma' Rodri Kaġus, ħabib u kollega ta' David, li flimkien sifru fuq xogħol diversi drabi. Ma' David esperjenzajt id-batija li tista' toffri l-ħajja meta żorna l-Albanija fejn iltqajna ma' numru ta' refuġjati, mijiet ta' refuġjati li kienu ħarbu mill-Kosovo. Il-preżenza tagħna hemmhekk kien rexxilna wkoll inwasslu d-batija ta' dawn in-nies. Fi Sri Lanka ftit ġimgħat biss wara tsunami esperjenzajna wkoll id-batija ta' familji li sfaw mingħajr djar kif ukoll anke mingħajr raba li tilfu ħajjithom fit-tsunami. Rajna katavri mitluqin mal-art. David fhem x'kienet id-batija ta' dawk in-nies. Esperjenza u weħxa. Min barra li kien camera person, sa ftit ilu kien il-kap tal-operazzjoni ta' Media.Link Communications. David jibqa' mfakkar għall-imħabba li kellu lejn l-istazzjon. L-ewwel li kien cameraman u l-ewwel ħaġa li kienet tidher fih is-sajż tiegħu li kien kbir u b'saħħtu u allura kienet waħda mill-raġunijiet għalfejn konna nibagħtuh kamera għal ċertu attivitajiet tal-massa. Però mbagħad mill-ewwel indunajna li David ma kienx wieħed biss li jiffilmja u ma jagħtix każ x'qed jiġri madwaru, kien intelligenti ħafna. Kien sar ukoll Head of Operations, kien irranġa ħafna u ġab ħafna l-operazzjonijiet tal-Media.Link f'posthom. Għaliex kien wieħed minn dawk li ma joqgħodx magħluq fl-uffiċċju u jagħti l-ordnijiet, però dejjem iħammiġ idejhu, dejjem jagħmel hu. Infatti ma tkun skoprejt ukoll li fil-ħin tiegħu għamel l-amara tal-istamperija l-ġdida illi għaxu kienu ukoll ma stulaxxa tajjeb ħafna. Bla dubju l-aħjar news cameraman qatt rajt kellu elementi mhux biss tekniċi tajbin, ma anke ġurnalisti. Kien persuna umli ħafna, persuna serja ħafna, persuna tal-familja, jiġri għandha memorji sbieħ biss ta' David. David kien ilu jiġġieled il-marda tal-kanċer għal dawn l-aħħar 6 snin. I feel you walk beside me. I know I'll see you again. Kandi tifkiri ġbieħ ħafna għaliex meta bdejt television u kien wieħed mill-ewwel kameras li kien joħroġ jagħmel il-features miegħi. Issa barra li konna nitqu ħafna naħseb kien jagħmilha ma' kulħadd għax kien bniedem minnu hekk. Kien itina ħafna pariri u xi ħaġa li niftakar ta' David kienet li David kien jgħidli. Kien l-unika mhux l-unika wieħed mill-ftit li konna naf li qed jgħid il-verità ġri jekk kont nagħmel xi ħaġa ħażina jew xi ħaġa li ma jaqbilx magħha kien jiġbidni u jgħidli isma' ma msekx għamilt hekk. Allura meta kien jiġri li xi ħaġa kont inħossni komda mmur ngħidlu. Hekk u vera għandi rikordi sbieħ għaliex kien jigwidani tipo fil-bidu tal-karriera tiegħi. David Kirkhope tilef il-ġlieda kontra l-kanċer il-ġimgħa filgħodu. David kien mill-Ħamrun.
iżda kien joqgħod il-Mosta. Miżżewweġ lil Beverly u għandu żewġ titfal, Jacob li għandu 16 sena u Mattea li għandu 14 sena. Tkellimna wkoll ma' Daniel Kirkop u David. ħafna nies li kienu jħobbuh u David ukoll kien iħobb ħafna lura ħalla vojt kbir fil-ħajja tagħna. Id-dar prattikament hija vojta, speċjalment għax dal-aħħar kunna hemm kollu nkunu flimkien. Il-mara tiegħu Beverly u tfal Jacob u Mattea, il-mama u l-papa, u kif għatlek aħna qegħdin ħafna ħwa. Dejjem kellna dik il-bond tal-familja, imma nafu li għalkemm David mhux qiegħed magħna fiżikali u tajb ngħid li bata ħafna. Però issa jinsab ċerti li fl-aħħar kif kien ilu jgħidilna l-aħħar straħ u ħajkun qiegħed magħna u mal-familja kollha u mal-ħbieb u kollegi li tant kien iħobbu kien jirrispettaw, nafu li kienu jirrispettaw lura. Il-familja tirringrazzja lil Hospice Malta, lil Community Chest Fund, lil Puttinu u lil dawk kollha li kienu tajnuna. David se jingħata l-aħħar tislima is-Sibt fit-3:30 ta' wara nofsinhar fil-Knisja tal-Mosta. Il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Media.Clean Communications twassal il-kondoljanzi lill-familja u l-ħbieb ta' David Kirkop. U aħna nibqgħu nogħżu l-memorji u r-rikordi li ħallilna.